Sa tmiem din il-ġimgħa se jkun tħallas it-tieni pagament ta' tieni nofs tas-sena brabta mal-benefiċċju addizzjonali kontra l-għolli tal-ħajja. Fil-fatt huma ftit aktar minn 98,000 familja jew ftit inqas minn 200,000 persuna li flimkien se jkunu qegħdin jirċievu ma' 17 miljun u 100,000 euro. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal fejn ġie notat kif mill-ewwel għat-tieni pagament żdiedu madwar 3,500 familja oħra peress li ma kellhomx l-informazzjoni stabilita u allura issa se jitħallsu l-pagamenti dovuti lilhom ta' sena sieħa. Dawn il-pagamenti żiedu l-investiment totali matul din is-sena għal 33 miljun euro. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega kif qed jinħadem il-benefiċċju. Il-benefiċċju qed jitħallas billi jitqabbel id-dħul tal-familji Maltin u Għawċin mal-dħul medjan nazzjonali ekvivalizzat. Xi jfisser ekvivalizzat jiġifieri jittieħed f'konsiderazzjoni kemm hemm membri f'dik il-familja u l-etajiet tagħhom. Intant qal kif idħul disponibbli m'għandux jeċċedi il-50,000 euro. Dan fil-waqt li minhu eligibbli se jkun qed jirċievi pagament li jvarja bejn 100 euro u 1,500 euro fis-sena. Aktar ma dħul ikun disponibbli inqas ikun il-pagament biex bekk iwiżen l-aktar lil dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon innota kif dan il-benefiċċju twessa minn dak oriġinali fl-2022. Marna xxielna bil-għaqal tagħna b'tkabbir ekonomiku li għandna illi lhom frixnieh dan il-benefiċċju mhux biss il-dawk li għandhom bżonn l-aktar għajnuna li xorta ħanibqgħu ngħinuhom l-aktar imma anke lil dik li tissejjaħ il-middle class. Nemmnu fil-mobilità soċjali u benefiċċju huwa importanti dejjem. Dan il-benefiċċju se jibqa' jitħallas kull sena u jogħla skont l-inflazzjoni u dħul medjan nazzjonali.